Merħba tfal, lesti għall-avventura tal-lum ma' Zizi u sħaba, ejja nsejħulhom. Aw Zizi, kif inti? Ara baba? Kif int Nunu? Fejnu tetu? Ara fejnu? U Kika hawn ukoll. Aħna nistgħu nibdew. Intom lesti biex nibdew? Tlaqna. Illum għandi dan il-platt u nixtieq nimlih b'ħafna u ħafna ikel. Ara, qed taraw xi ġraw il-platt? Il-platt inqasam f'partijiet differenti, partijiet żgħar u partijiet akbar. B'hekk meta nimlew dan il-platt bl-ikel inkun nistgħu nifhmu liema huma dawk il-gruppi tikel nistgħu niklu f'ammont żgħir u liema huma dawk il-gruppi tikel nistgħu niklu f'ammonti akbar. Tidu xtejnu nimlew il-platt bl-ikel flimkien. Imma qabel għandna bżonn gruppi tikel differenti. Il-grupp tal-ħaxix, il-grupp tal-frott, il-grupp tal-patata, iċ-ċereali u l-prodotti li magħmulin miċ-ċereali, il-grupp tax-xaħmijiet u żjud u l-aħħar żewġ gruppi, dawk tal-ħalib u prodotti li ġejjin minnu u dak tal-laħam, ħut, tjur, bajt, legumi, lews u żrieraħ. Illum, Zizi baba u tetu ġew jagħtu daqqatit lill-bidwi. Għandhom karretta kbira mimlija frott u ħaxix. Imma għandhom biċċa xogħol x'jagħmlu, jridu jifirdu l-frott minn mal-ħaxix. Il-frott irridu nagħmluh f'dan il-kannestru fuq ix-xelluk u l-ħaxix irridu nqeduh fil-kannestru tal-lemin. Tridu x'ngħinuhom waħda. Tlaqna. It-sonnarija. Tajt din mal-frott jew mal-ħaxix? Intom x'taħsbu? Sewwet tgħidu it-sonnarija rridu npoġġuha mal-ħaxix. Oħra, il-patata, frotta jew ħaxix? Bravi, il-patata wkoll mal-ħaxix. It-tuffieħa. Tetu mhux ċert jekk it-tuffieħa hijiex frotta jew ħaxixa, intom tafu. Iva veru, it-tuffieħa trid tiġi mal-frott. U hawn fadal dullija, larinġa u ħawħa, dawn kollha frott. Issa, Zizi u sħab għandhom żewġ kannestri, wieħed bil-frott u l-ieħor bil-ħaxix. Kif taħsbu li għandi nimla dan il-platt? Liema minn dawn il-gruppi taħsbu li jmur fl-akbar parti? Ekku, il-grupp tal-ħaxix. Infatti huwa rekomandat li niklu bejn 3 u 5 tipi ta' ħaxix kuljum. Fit-tieni l-akbar parti il-grupp tal-patata, iċ-ċereali, il-prodotti li magħmulin miċ-ċereali bħal ħobs. Minn dan il-grupp tikel huwa rekomandat li niklu bejn 3 u 4 porzjonijiet kuljum. U kontu tafu li d-daqs tal-pont tiegħek jurik id-daqs tal-porzjon li huwa tajjeb għalik. Liema grupp tikel taħsbu li joqgħod fit-tielet l-akbar parti ta' dan il-platt? Il-frott, bħat-tuffieħ, il-banana u l-għeneb fost oħrajn. Hemm huma il-numru 2 u l-numru 3. Daqshekk huwa rekomandat li niklu frott kuljum. Fl-iżgħar parti tal-platt imur il-grupp tax-xaħmijiet u ż-żjud. Minn dawn għandna nieħdu bejn porzjon u 2 kuljum. L-istess ammont li għandna nieħdu mill-grupp tal-laħam, ħut, tjur, bajt, legumi, lews u żrieraħ li jmur f'din il-parti tal-platt. U fl-aħħar parti jmur il-grupp tal-ħalib u l-prodotti li ġejjin minnu. Minn dawn it-tip ta' prodotti huwa rikomandat li niklu bejn 2 u 3 kuljum. Mela millum il-qoddim se nuża dan il-platt sabiex xejn inkun ċert li dak li qed niekol huwa tajjeb għal saħħti. Saħħa u mħabba u ħafna paċi u slim. Saħħa u grazzi kemm ħadna gost flimkien. Nispera li nerġaw narawk, nispera tkun ferħan. Għax samaħna nerġaw narawk, nixtiequlek tkun daħkan. Darb'oħra ngħidu merħba, mallum saħħa ċaw ċaw. Darb'oħra nilqawk għandna imma llum ser ngħidu ċaw.